Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi qed jinħeba mill-akkużi li għamel hu stess wara li kien hu stess li fetaħ il-kwerela kontra l-Forzi Armati ta' Malta. Jason Azzopardi li għall-aġir tiegħu sab li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ta' spalla billi iddefendih issa irrinunzja lilu nnifsu. It-tlieta informazzjoni ġdida li preżentat l-Għaqda Repubblika stess gidbet l-akkużi fi kwerela li fetaħ id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. It-Times rapportat li r-Repubblika wara li akkużat lis-soldati b'attentat taqtil issa qed tgħid li kienet proċedura normali ta' salvataġġ meta s-soldati qalu lill-immigranti biex jitfu il-magna tad-dingi. Fil-fatt l-informazzjoni preżentata minn min ressa il-kwerela stess turi li l-allegat sabotaġġ ta' dajsa tal-immigranti ma kien xejn għajra proċedura li ssir dejjem biex jissalvaw in-nies bejn sema u l-ma. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista qal li l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi huwa responsabbli għall-azzjoni mitluba li tittieħed fil-konfront ta' soldati tal-Forzi Armati, tal-Brigadier u l-Prim Ministru fejn talab li l-kol ikunu investigati fuq til volontarju u mitfuwa għal-omorhom il-ħabs. L-ewwel kien pronta mill-akkuża imbagħad wara li rriżulta li kienet falsa mar jipprova jinħeba. Iżda l-ebda stqarrija li joħroġ jew kelma li jgħid ma qatt tista' tiskolpah minn dan l-att ta' stmerrija li għamel motivat minn mibeda politika saħaq il-Partit Laburista. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li ma jistax ikun li l-kelliem għall-ġustizzja jaħrab mill-inġustizzja li wettaq huwa stess b'emilu b'kitbietu fil-konfront ta' min jaħdem lejl u nar brisq il-pajjiż. L-akkuża ta' qtil mhijiex akkuża kwalunkwe, hija akkuża gravi li ġġib konsegwenzi kbar, aċċenna il-Partit Laburista li żied jgħid li l-azzjoni ta' Azzopardi titfa' responsabilità kbira fuq il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li ma jistax iħalli dan il-każ għaddej biex huwa jibqa' għaddej bħala kap. Akkuża bħal dik li għamel Azzopardi tirrikjedi azzjoni konkreta saħaq il-Partit Laburista li fakkar li l-poplu Malti Wawċi u l-membri tal-Forzi Armati mhux se jinsew l-azzjoni li Jason Azzopardi għamel li mazzjoni qablet magħha l-Oppożizzjoni.